Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fl-aħħar ġranet tas-sena liturġika. Jekk Alla jrid nhar il-Ħadd li ġej nibdew is-sena liturġika ġdida l-ewwel Ħadd tal-Avvent. Qegħdin ukoll xahar il-bogħod mill-miliet bħallu nxahar jekk Alla jrid niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Santa Katarina tal-Ixandra. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna biex niċċelebraw tajjeb dawn il-mistieri. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Ewkarist bajjata. Int li tiftaħ dirajt lil midin bejnu taħfrilhom mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti dejjem u Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tajt grazzja lil Santa Katarina tal-Ixandra biex titqabad sal-mewt tal-ġustizzja. Bit-talb tagħha għamel li bħal imħabtek inġarbu kulawx bis-sabar u nħaffu bħilitna kollha lejk li jint waħdek il-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien, Danjel qal li Nabukodossor, Sultan, int kellek din id-dera. Kien hemm statwa kbira tas-sew u tliq tal-aġeb. Kienet wieqa quddiemek u d-dera tagħha kienet tal-biża'. Ras din l-istatwa kienet tad-deheb, sidira u dirajja tal-fidda, żaqqa u xoftejja tal-bronż, riġlejja tal-ħadid u saqajja biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal. Intu tħares inqatet ġebla bla ma messa ħadd, laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u tat-tafal u għamlithom l-afrak. Imbagħad tfarku f'daqqa waħda il-ħadid, it-tafal, il-bronż, il-fidwa u d-deheb u saru qishom il-karfa li tittajjar minn fuq il-qiegħed fis-sajf u r-reħ ġarrhom miegħu u ebda ħil tagħhom ma baqa'. Bil-ġebla li laqtet l-istatwa saret muntanja kbira li mliet l-art kollha. Din hija l-ħolma. Issa ħanejdu wkoll it-tifsira tagħha quddiem is-Sultan. Int Sultan ta' Slatin li lilek Alla tas-sema tak is-saltna. Il-bnedmin, il-bejjem tar-raba u l-asafar tal-ajru kull fejn jinsabu u hija taħkem fuqhom kollha. Inti u għarras tad-deheb, warajk għad saltna oħra, inqas minnek, imbagħad saltna oħra, it-tielet waħda tal-bronż, li tkun taħkem fuq l-art kollha. Ikun hemm ukoll ir-raba saltna qawwija daqs tal-ħadid, u la darba il-ħadid ifarrak u jisħaq kollox, hekk ukoll din is-saltna tkisser u tfarrak lill-oħrajn kollha. U billi saqajn u swaba rajthom biċċa tafal tal-foħħari u biċċa tal-ħadid, is-saltna tkun maqsuma u jkollha fiha mill-qawwa tal-ħadid la darba mat-tafal kien hemm imħallat il-ħadid. U kif is-swaba tas-saqajn kienu biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal, hekk is-saltna tkun biċċa qawwija u biċċa dgħajfa. U bħalma inti rajt il-ħadid imħallat mat-tafal, hekk huma jitħaltu bejniethom biżwiġijiet, imma ma jinaqdux waħda mal-oħra, l-istess kif il-ħadid ma jinaqadx mat-tafal. Imbagħad fi żmien dawn l-islaten, Alla tas-sema jqajjem saltna li ma tinqered qatt u li l-ħakma tagħha ma tgħaddix għal poplu ieħor.
hija tfarrak u ttemm is-saltniet l-oħra kollha waqt li tibqa' wieqfa għal dejjem. Hekk għalkemm int li rajt il-muntanja tinqata' ġebla bla ma jmessa ħadd u farket il-ħadid, il-bronż, it-tafal bil-fidda u d-deheb. Il-kbiralla għarraf lis-sultan b'dak li kien għad jiġri l-quddiem. Il-ħolma hija minnha u t-tifsira tagħha ta' min jemminha. Il-kelma tal-mulej. Sarma sponsorjalu ngħidu flimkien faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej. Faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej. Faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Birku smewwiet il-mulej. Faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Birku is-setat kollha lil-mulej. Faħruh u Olluh fuq kollox għal dejjem. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jiena natik il-kuruna tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjem ġebel sabiħ u rotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewhu qalulu Mgħallem, issa dan meta qed jiġri? U se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqalqux. Għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jinow u żmien wasal. Tmorrux warajhom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħażdux. Għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan iżda tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbejr. F'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u malt li jittieħeb u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddisa tal-lum. Il-biera bdejna naqraw siltiet mill-ktieb ta' Danjel, dan huwa ktieb interessanti. U s-silta tal-lum tippreżentalna din il-Danjel jinterpreta il-ħolma tas-Sultan Nabucodonosor. Li ra statwa kbira, rasa tad-deheb, imbagħad biċċa tal-fidda, biċċa tal-ħadejt u biċċa tat-tafal. X'qed jgħid hawnhekk? X'qed jgħid hawnhekk? Danjel ipoġġi fil-prattika il-kelma ta' Ġesu. Meta jgħidilna li l-affarijiet ta' Alla jgħalfuhom mit-tfal iż-żgħar, moħbija għall-orriev. Il-ħolma tippreżentalna il-ġirja tal-istorja. L-ewwel nibdew bit-tajjeb, bid-deheb, imbagħad nibqa' nieżlet il-fidda, imbagħad il-ħadejt, imbagħad it-tafal. L-istorja tiddeġenera ngħidu, tmur lura. Tibda bit-tajb anke bl-intenzjonijiet tagħna ħafna drabi anke bil-ħajja tagħna. L-ewwel tibda b'ħafna entużjażmu, b'ħafna tajjeb, u mbagħad naqqas. Imbagħad ikun hemm din il-ġebla żgħira tmiss it-tarf ta' din l-istorja. X'inhi din il-ġebla? Hija l-miġġa ta' Ġesu. Din is-salta li ma jwaqqagħha ħadd, ma jibdilha ħadd. Ġesu huwa s-sultan tal-istorja.
Is-selta tal-Vanġelu m'inniex li kkummentajna fuqha. Hija silta interessanti ħafna. Ġesu qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalemm, tempju li kien tal-ħaġeb wieħed mill-meravilji ta' dak iż-żmien ta' kien bnieh Erodi, beda jibnieh 20 sena qabel Kristu, dam jibni 10 snin. U impjega fih 100,000 ħaddiem, mhux biss mill-Palestina, imma anke minn pajjiżi oħra, 100,000 ħaddiem. Il-biċċa l-aktar sagra, in-naħa ta' ġewwa, il-qaddisin ngħidula, impjega 1000 assejs biex jibnuha, għax ma setgħux jibnuha ħaddiema normali. Dam 10 snin jibnieh it-Tempju ta' Ġerusalemm, imma mbagħad dam sas-sena 64. Sas-sena 64 biex tlesta minn kollox. U Ġesu qed jara dan it-tempju meravigljuż. Meravilja kien. Kellu pjanċi tad-deheb. Moħxon monita jgħidulna l-istoriċi. U Ġesu qiegħed jara dan u qed jgħid kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tinġarrafx. Immaġinaw kif iħossuhom dawk in-nies li qegħdin jisimgħuh. X'jiġifieri dan għadu jinbena. Fil-fatt, 6 snin wara li spiċċa fis-sena 70 ġew ir-Romani waqqgħu kull ma kien hemm u serqu kull ma kien hemm. Ara ftit, kull ma baqa' ftit ġebel wieqaf ngħidulu l-Wailing Wall fejn il-lowt għadhom sallu imorru jitolbu jibku. Il-Wailing Wall. Mit-Tempju ta' Ġerusalemm dik il-meravilja kollha. Ġesu x'qed jgħid imma? Qed jgħid iċ-ċentru tal-kult, il-preżenza tal-Alla mhix din it-tempju, mhux dan it-tempju, imma jien imqajjem mill-mewt. Din hija x-xift enormi li Ġesu qed jistieden lil-Lud biex jagħmlu mit-Tempju ta' Ġerusalemm minn kemm nagħmlu aħna, minn kemm nofru sagrifiċċji għat-tempju ġdid, il-preżenza ta' Ġesu. Meta Ġesu joffri lilu nnifsu b'sagrifiċċju għalina, għall-fidwa tagħna. Xift li ħafna mill-Lut ma setgħux iniżluha u għadhom sallu. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddisa tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw kif qed il-Santa Katarina tal-Alexandra, ngħidula tal-Alexandra biex niddistinguha minn Katarina oħra. X'aktar xi msemmija għalija. Santa Katarina ta' Siena, qaddisa kbira Taljana. Santa Katarina tal-Alexandra kienet tgħix fis-seklu 3 u 4. Tajjeb fis-seklu 3. Twieldet Alexandra minn familja nobli u kienet tifla intelligentissima. Ta' 18 sena mbarret quddiem l-Imperatur Massiminu biex tieħu sodisfazzjon għaliex qiegħed jippersegwita lill-insara għaliex kien daqshekk tirann. Ara, u dan sama lil din it-tfajla intelligenti, din kienet tfajla intelligenti, semet bil-Kristjaneżmu u kkonvertiet. Il-kelma tal-Alla, il-Bibja kienet għalija l-istil tal-ħajja tagħha. Di tfajla intelligenti ssir l-Isranija u tpoġġi ħajjitha fuq il-kelma tal-Alla. Hija il-kelma tal-Alla li imbuttata biex tmur tikkonfronta lil Massiminu l-Imperatur. Dan laqqa l-orrief li kellu tal-Alexandra u din marret tkellimu. U jirnexxila tikkonvinċi ħafna mill-orrief tal-Alexandra. Ara ftit. U din tispiċċa l-ħabs. L-istorja tgħidilna li meta l-Imperatur Massiminu kien qiegħed barra mill-Alexandra, il-mara tiegħu Faustina marret iżżura fil-ħabs lil Katarina u din ukoll tikkonverti għall-Kristjaneżmu. Ara, u magħha wkoll grupp ta' soldati. Naturalment, Massiminu dispeċieħ vella u iddeċieda li jettija l-martirju l-Katarina. Tajjeb, u ħaġa ta' diskantament
ir-rota bl-imsiemer x'il-mari tal-martirju tinkiser għalhekk narawha bir-rota miksura Santa Katarina. Imbagħad is-soldati jaqtgħu rasa. Santa Katarina hija maqjuma f'żewġ parroċċi kbar hawn Malta, iż-Żurrieq u ż-Żejtun, u hija l-protettriċi tal-filosofi. Hija protettriċi tal-filosofi din it-tfajla li ħadet il-martirju fil-bidu tas-seklu 4, 310 bejn wieħed ieħor. Għandha ħajja sabiħa ħafna. Nitolbu din qaddis għall-erf tagħha u għall-għaqal tagħha, għall-kuraġġ tagħha li tikkumbatti qatmen minn nisani. Nroddu ħajli l-Alla l-lum għaliex oġbu juri l-qawwa tiegħu fil-Verġni Santa Katarina li biżammet bla mittifes il-safa ta' ġbubita kisbet il-kuruna tal-martirju. Żomm safja murej il-Knisja tiegħek minn kull tinġis tad-dinja biex dejjem tidher dak li tassew l-għarusa tiegħek kollha ġmiel u żbuħija nitolbu. Saħħaħ dejjem aktar il-fehma ta' dawk li jikkonsigrawlek is-safa ta' ħajjithom biex marbutin miegħek b'imħabba ta' Erusija jaqdu lilek biss nitolbu. Tħalli qatt is-safa ta' wliedna jitniġġes mill-ħażen tad-dinja ta' madwarna u għatihom il-qawwa li kellha Santa Katarina tal-Ixandra biex jirbħu kull tiġrib nitolbu. Daħħal fil-għenna ta' dejjem lil qaddej tiegħek Ewkarist bajjada u lil dawk kollha li tul ħajjithom fid-dinja ożżew is-safa tagħhom fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Biet minn fostna kull ma jista' jniġġes il-ħajja tagħna biex nkunu dejjem qaddisa u bla teba quddiemek fl-imħabba kif kienet Santa Katarina tal-Ixandra nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li aħna wkoll bħal Santa Katarina nolżu l-kelma tiegħek u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li ħaniltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal dawk li se jżuru s-Santwarju ta' Pinu illum biex jitolbu l-grazzi minn Antobna Marija u nitolbu għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, dawwal il-mexxejja tal-pajjiżi biex xarfu jimxu fuq it-tagħlim tal-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li jġorru dan l-isem ta' Katarina, għatihom il-grazzi li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Mulej Ġesu Kristu għarus tal-Verġni biet minn fostna kull ma jista' jniġġes is-safa tal-familji tagħna biex ma joqsu qatt jagħtu eżempju ta' safa u ta' qdusija quddiem id-dinja. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Għax fetju bietek tajna l-ħobsa din noffru l-frott tal-ħaret u xogħol bietek il-melli s-selarina il-ħobs tal-ħaret. Għax fetju bietek tajta l-bietek il-noffru l-frott tal-dini u xogħol li minnu s-selarina x-xogħol tal-ħaret. Il-qara l-għemmin u għoddielek u għamil ikun mux b'kun is-sakrifiċċju.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla qies, bierek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li sqarret Santa Katarina tal-Ixandra sa xerdet demm Marija bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Aris Santa Katarina tal-Ixandra ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ewkarist Bajjada li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Santa Katarina tal-Ixandra, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil min ħati jarina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif red minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Sant għajtħajr lid-dinja dan il-ġisem quddiem għat-tis tiegħek. Eħlisni. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallini qatt ninfered minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' din.
Qegħdin fix-xahar ta' Novembru u x-xahar tal-Irwieq inqum il-wieqfa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li nsiru nixbru lil Santa Katarina tal-Ixandra fil-qawwa tal-għaġeb li wriet sal-aħħar biex jisħoq ilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju lil Karnigrin. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u skont l-intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tal-persuni li xtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Is-soltu l-ġulbien għal-miliet tinżarhom jew fil-Kunċizzjoni jew f'Santa Katarina bħall-lum. Min jixtieq li jiżżara talba bejn il-ġulbiena tal-miliet tkun kbira, jiżra llum Santa Katarina ta'.